Minkejja li bdejna sena ġdida l-istorja ta' żieda fil-prezzijiet ma nbidlitx. Dan kif l-ewwel ġimgħa tas-sena kienet ikkaratterizzata minn żieda qawwija fil-prezzijiet tal-prodotti tal-ħalib lokali. Matul ix-xhur li għaddew diġà kellna żiediet fil-prezz tal-ħobs, il-butir u prodotti tal-ħasil u issa mill-ewwel tas-sena in-nies qed jesperjenzaw żieda fil-prezz tal-prodotti tal-ħalib. Il-kumpanija Benna fżat lil ħwienet bżieda sostanzjali fil-prodotti tagħha fost oħrajn il-ħalib tal-kulur u l-krema friska, bżieda fost oħrajn ta' 15 ċenteżmu fuq kull ġbejna. Reazzjoni għal dan bosta fuq il-medja soċjali saħħu kif iż-żieda ta' €75 fil-ġimgħa illi ta' il-gvern ta' Robert Tabela fl-aħħar budget hija daħka fil-wiċċ meta wieħed jirrealizza li din iż-żieda issa tista' biss tissarraf fi kwarter kotta friska fil-ġimgħa għalkemm il-lactose free tiswa aktar. Il-ġimgħa fil-għodu Net News staqsa lill-Ministru Michael Falzon rigward din is-sitwazzjoni tal-prezzijiet li qegħdin dejjem jisplodu l fuq. Falzon ma jagħti ebda serħan il-moħħ lill-poplu, anzi insista illi l-isfidi matul din is-sena se jissoktaw. Fid-dawl li l-prezzijiet dejjem qed jolgħu u ftaħna s-sena ġifieri issa bil-prodotti tal-ħalib qed jolgħu sostanzjalment prodotti lokali fej presso poco żewġ ġbejniet ma jservux għall-oli tal-ħajja tal-175. X'tikkummenta? Le naħseb illi watta fil-bidunet illi dawn mhuwiex żmieniet illi wieħed jista' jgħid li huma faċli. Għandek ċertu sfidi li kellna s-għaddiet u jidher li se jkollna din is-sena. Diversi persuni li għamlu kuntatt ma' Net News insistew li l-pejż żejjed mixħud fuqhom bi prezzijiet li fi kliemuhom qed jisparaw il fuq minn xahar għal ieħor fuq prodotti li jikkonsmaw ta' kuljum qed ikun ta' frustrazzjoni kbira għalihom. U ma qalu li dak kollu li jingħad matul l-aħħar diskors għall-budget li dan kien wieħed mingħajr it-taxxi ċertament ma jirriflettix dak li qed jgħixu ta' kuljum hekk kif il-familji tagħhom jaraw iż-żiediet fil-prezzijiet fuq kull prodott tax-xirja tagħhom. Mistoqsi dwar din ir-realtà l-Ministru Falzon għażel li jwieġeb b'dan il-mod. Temmen illi però hemm kemm xejn ta' kontradizzjoni meta naslu għal budget ikun budget mingħajr taxxi, però mbagħad jgħaddi l-budget u n-nies jaraw il-prezzijiet jolgħu bħal ħobs, għandek jiġifieri ħafna affarijiet, ħobs, shampoo, butir, eċetera, eċetera. Il-kumment huwa wieħed illi aħna meta jasal il-budget huwa budget illi l-gvern ma jagħmilx taxxi wara. Kif tispjega żiediet fil-prezzijiet? Naħseb budget biżejjed. Francesco Catania, Net News.